Baħna l-ġimgħa xogħol-oħra fl-ola parti tal-Bażilika ta' Santa Marija, jew kif hija l-aktar magħrufa ir-Rotunda tal-Mosta. L-arkitettura li għandha stil neoklassiku illum tħabbar proġett biex din il-faċċata ta' din l-arkitettura titlibbes b'dawl ġdid, dawl li se jagħti ġieħ lil dan il-monument nazzjonali għal pajjiżna. Ftit jiem biss il-bogħod miċ-ċelebrazzjoni ta' Santa Marija tħabbar proġett tal-tibdil fis-sistema li ddawwal il-faċċata tas-Santwarju Bażilika ta' Santa Marija il-Mosta. Dan permezz ta' investiment ta' 850,000 euro mill-Fond Soċjali għall-Iżvilupp Nazzjonali l-NDSF. Dan l-investiment ħabbar f'konferenza stampa li saret fuq il-frontispiċju tal-Bażilika mis-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza u l-Komunitajiet Alex Muscat, fejn ġie spjegat li dawl l-estern ġdid se jenfasizza l-elementi arkitettoniċi tar-rotunda, juża l-enerġija b'mod effiċjenti u joħloq l-inqas ammont ta' tniġġis possibbli. Inħasset ħtieġa li jsir dan l-investiment u l-Gvern permezz tal-NDSF qabel li ħajkun qed jiffinanzja dan il-proġett li finalment mhuwiex proġett biss li ħadd gawdi l-komunità mostija ma huwa proġett nazzjonali li ħajkun jista' jgawdi minnu kulħadd. Is-Segretarju Parlamentari Alex Muscat tenna li r-rotunda hija monument nazzjonali li tiġbed leha eluf ta' nies. Saħansitra spjega kif turist minn kull tlieta li jżuru pajjiżna jagħmlu mezz li jżuru r-rotunda. Semma wkoll li fl-2019, is-sena ta' qabel ma faqqet il-pandemija, mal-kważi 900,000 turist ġie apprezza l-arkitettura storika fil-Mosta. Il-konferenza ġiet indirizzata wkoll mill-perit fama internazzjonali Frank Franġu li spjega li d-dawl artistiku se jgħin biex jintensifika l-estetika tar-rotunda tal-Mosta. U għalhekk ikun apprezzat aktar kull dettall tal-arkitettura neoklassika fil-waqt li jżid il-valur storiku, kulturali u artistiku tal-binja. Intant, l-Arċipriet tal-Mosta Dun Bastian Karwana esprima sodisfazzjoni tiegħu fil-waqt li qal li dan il-proġett se jżid is-sens ta' gburija tal-Mostin. Tiġi apprezzata wkoll mhux biss mill-art imma anke mill-ajru. Ħafna nies jgħidulek meta tkun niżem mill-ajruplan tara u fiha nfissa tgħid ara. Għaw postijiet li anka f'Malta għandhom ċertu importanza. Naħseb li dal-proġett għandu jgħinna biex napprezzawha iżjed f'kull ħin tal-ġurnata. Dan il-proġett mistenni li jibda fil-ġimgħat li ġejjin u jibda jitgawda mis-sena d-dieħla.